Malta irreġistrat l-akbar tkabbir ekonomiku minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea fl-aħħar kwart tas-sena l-oħra skont l-aħħar ċifri tal-Eurostat. L-istatistika turi kif bejn Ottubru u Diċembru li għaddew l-ekonomija Maltija kibret b'aktar mit-2% meta mqabbel mat-tielet kwart tal-Lulju u Settembru li għadda. Ir-rata tkabbir ekonomiku lokali fir-raba' kwart tal-2025 iferm ola mill-medja Ewropea li kienet ta' 0.2% biss jew 10 darbit inqas minn dik ta' pajjiżna. Imqabbla ma' stati oħrajn Ewropej f'dan il-perjodu, l-ekonomija Maltija kibret ferm iżjed minn dawk meqjusin fost l-aqwa fl-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif fil-Ġermanja l-ekonomija kibret biss b'0.3% u fi Franza saħansitra b'0.2%. Minn dawn l-istess ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea jirriżulta li Malta flimkien mal-Irlanda kellha l-akbar tkabbir ta' impjiegi fuq 3 xhur ta' qabel mill-pajjiżi kollha. Dan ifisser li bejn Ottubru u Diċembru li għaddew it-tkabbir ekonomiku lokali kien akbar minn dak fl-impjiegi ta' 1.3% grazzi għal titjib sostanzjali fil-produttività. B'hekk waqt li Malta qed tiġġenera ammont rekord ta' impjiegi, fl-istess ħin qed tiżdied sew il-produttività. Dan kif inhu anka indikat bħala parti mill-miri tal-Viżjoni Malta 2050 li tnediet il-ġimgħa l-oħra.